Fi proċessi karatterizzat minn sfidi ta' aċċess, wieħed mill-interventi ewlenin għar-restawr tal-Bastjun ta' San Nikola f'Bormla jinvolvi il-bini mill-ġdid ta' parti mill-ġemp ta' fuq tal-Bastjun li kien intlaqat b'mod serju mill-bombi waqt it-tieni gwerra dinjija. Il-periti Gianfredo spjegat lill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u l-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa-Civelli li l-interventi ta' restawr jinkludu fost l-oħrajn tiswijiet b'kisi bbażat fuq taħlita ta' ġir, mini ta' fili b'taħlita simili u tibdil ta' ġebel f'kundizzjoni ħażina. Irreferit ukoll għal bini tal-parti li nqerdet bil-gwerra aktar minn 80 sena ilu. Da skont approvazzjonijiet tal-Sovrantendenza tal-Wirt Kulturali. Il-bini il-ġdid qed isir wara li l-ewwel tneħħa bil-galbu il-vażi l-antiki li kien hemm li kienu perikolużi għax kienu ċċaqalqu. U bekk daħħejna l-periklu l-ewwel. Imbagħad qed jinbena mill-ġdid skont linji arkitettoniċi oriġinali. Il-Ministru Owen Bonnici stqar li r-restawr tal-Bastjun ta' San Nikola huwa xprunat mid-determinazzjoni tal-Gvern li jirrestawra s-swar kollha tal-Kottonera, inkluż il-linji ta' Santa Margherita, ħaġa li qal qatt ma saret qabel. Kompla jgħid li dan qed isir għaliex il-Gvern jemmen fil-potenzjal tal-Kottonera, inkluż il-wirt li hemm fis-swar. Huwa konvint li dan ix-xogħol se ikabbar il-valur taż-żona kollha. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa-Civelli innutat li din hija parti minn proġett holistiku tar-restawr tal-fortifikazzjonijiet fil-Kottonera u qalet li mal-impenn tal-Gvern f'dan il-proġett u oħrajn ta' restawr fil-Kottonera hemm is-sehem tal-Kunsilli Lokali u l-Fondazzjoni Kottonera.